It-total ta' persuni li mardu bil-coronavirus f'pajjiżna u li issa ġew iddikjarati ħilsa mill-istess virus huwa ta' 294 wara li fl-aħħar sigħat fiequ 26 persuna oħra. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci spjegat li fl-aħħar sigħat saru 559 test u ħareġ biss każ wieħed li kien pożittiv. Dan huwa raġel ta' 52 sena li beda bis-sintomi ta' deni u ġih fil-ġogi, ejja u ġih ta' ras fit-23 ta' April u kellu biss kuntatt mal-membri tal-familja. Il-numru ta' persuni infettati f'Malta mindu feċ l-ewwel każ tela għal 448. Jekk wieħed inaqqas il-persuni li fiequ u l-erba' li mietu minħabba l-COVID-19, il-każijiet attivi f'Malta ta' coronavirus huma 195. In-numru ta' każijiet li fiequ dejjem qiegħed jiżdied u aħna għandna sitwazzjoni wkoll fejn sforz il-ħidma li kienet qiegħda ssir u anke il-każijiet li qegħdin jiġu affettwati kienu pjuttost nies li kellhom etajiet li huma żgħar. U dawn in-nies il-maġġor parti tagħhom ma kellhomx għalfejn jidħlu l-isptar, komplejna nsegwuhom ta' kuljum ukoll permezz tal-kura primarja u anke dawk il-pazjenti l-ftit li kellna ġa l-isptar ukoll irnexxielhom li huma wkoll ikunu issa ħafna minnhom ifiequ wkoll. Minkejja li fl-aħħar sigħat kien hemm biss każ wieħed ġdid, il-Professur Gauci appellat biex in-nies jibqgħu josservaw il-miżuri li ttieħdu mill-awtoritajiet tas-saħħa. Rridu nevitaw sitwazzjonijiet fejn ikollok numru ta' nies li jiltaqgħu ma' xulxin għaliex inti hemmhekk ħażid iktar ir-riskju. U allura importanti li kemm jista' jkun aħna nżommu dejjem ma' dawk il-membri tal-familja tagħna, tal-household tagħna għaliex hemmhekk inti dejjem tkun qed tnaqqas ir-riskju li tista' tiltaqa' ma' persuni oħrajn li jista' għandhom il-virus.